Miex iġmielu x-xogħol fuq il-mini ta' Santa Luċija kif tlesta aktar minn 60% tal-proġett bil-mira hija li dawn jibdew jintużaw lejn l-aħħar ta' Settembru. Għal dan ma' One News il-perit Rejfel Abdillah li huwa wieħed mill-periti inkarigati mill-proġett hekk kif One News żar l-andament tax-xogħol. Il-perit Abdillah spjega kif ix-xogħol prinċipali li bħalissa għaddej huwa fuq is-saqaf tal-mini l-ġodda hekk kif bdew jitpoġġew l-ewwel travi. Kull mina ser ikollha 23 travu twal 9 metri kull wieħed u jiżnu 6.7 tunnellati. Il-fażi li jmiss tkun li nkunu għadin l-estu karreġġat ta' hekk, allura qabel Settembru flimkien mal-proġett tal-Marsa Junction iktar l-isfel ħankunu għadin naslu biex niftħu il-flyovers u anke nkunu għadin nużaw din ir-rotta lejn tal-Barrani u viċeversa lejn il-Marsa. Ma' tlestija tas-saqaf tal-mina jibdew ukoll ix-xogħol fuq ir-roundabout ġdida li ser tiffaċilita l-aċċess lir-residenti ta' Santa Luċija raħal ġdid u ħaltarxin. Ir-roundabout tkun qed tinbena bħala l-fażi li jmiss, jiġifieri wara li nkunu ftaħna hawnhekk għat-traffiku saqqafna l-mina x-xogħol li jifdal ħajkun primarjament fir-roundabout u l-jogging track ta' naħa ta' Santa Luċija. Il-periti ta' infrastruttura Malta qed jikkoordinaw ix-xogħol ta' dan il-proġett jitfit ma' dak tal-proġett tal-Junction tal-Marsa. L-Aġenzija qed tara li l-flyovers ġodda tal-Marsa jkunu lesti fl-istess żmien ħalli partijiet kbar minn din ir-rotta ewlenija jkunu miftuħin fi żmien li eluf ta' studenti jerġgħu lura l-iskola.